L-għodwa tajba. Illum l-14 ta' Novembru nilqakom għal-Quddisa ta' kuljum illum immexxija minn Dun Stefan Attard li ġie ordinat saċerdot 22 sena ilu. Illum il-Knisja tfakkar lil San Iljun il-Kbir li laħaq Papa fis-sena 440 huwa wkoll wieħed mid-dutturi tal-Knisja. L-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Amen. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu l-imħabba tal-Missier u l-għaqda fl-Ispiritu Santu tkun magħkom il-koll. U miegħek ukoll. Illum kif smajna qed niċċelebraw it-tifkira tal-Papa San Iljun il-Kbir, Papa li għex fil-5 seklu wara Kristu u li għamel ġid kbir lill-Knisja. Mhux lill-Knisja biss fil-fatt anke lir-Ruma għaliex kien Papa li kien providenzjali biex lir-Ruma jipproteġiha minn distruzzjoni totali bil-problema tal-vandali li kienu qed jattakkawha. Però iktar importanti minn hekk kien Papa li ta' importanza lil primat tal-Papa, lil ministeru tal-Papa, il-Papat, u wera bit-talim tiegħu kemm il-Papa huwa importanti biex jagħti direzzjoni lill-Knisja u biex isaħħaha bit-talim tiegħu. Tantu hekk illi il-Papa San Iljun il-Kbir kien ta' kontribut importantissimu lil konċilju ta' Kalċidonja li seħħ fl-451 f'dik li llum hija Turkija fejn iltaqgħu ħafna sfid biex jiddiskutu propju il-persuna ta' Ġesu u il-Papa Iljun il-Kbir ikkontribwixxa propju billi wera kif Ġesu fil-persuna waħda tiegħu għandu natura ta' Alla kif ukoll natura ta' bniedem. Dawn iż-żewġ naturi maqudin fil-persuna waħda ta' Ġesu għaliex dak iż-żmien kien hemm anke ereżiji f'dan ir-rigward u kien il-Papa li bit-talim tiegħu ta' direzzjoni lill-Knisja u t-talim tagħha. Għalhekk nirringrazzjaw il-Mulej għal dan il-Papa tant kbir huwa l-ewwel wieħed tas-sew li ġie msejjaħ il-Kbir. Nirringrazzjawh għall-kobor tiegħu, għall-erf tiegħu u għal-mod kif igwida l-Knisja. Ejjew issa nibdew billi nitolbu maħfra lil Ġesu għan-nuqqasijiet tagħna. Int li nżilt mis-sema biex issalvana mulej ħniena. Mulej ħniena. Int li ħadd il-mewt tas-salib biex tagħti il-ħajja lilna Kristu ħniena. Kristu ħniena. Int li qomt mill-imwiet u tlajt is-sema biex terġa' toħodna għand il-Missier mulej ħniena. Mulej ħniena. Iħenna lina Alla li sa kollox jaħfrinna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Amen. Nitolbu. O Alla, int waqqaft il-Knisja tiegħek fuq l-Apostlu li għażilt bħala il-blata sħiħa u ma tħalli qatt li s-seta tal-infern jelbuha. Għamel li bit-talb tal-Papa San Iljun hija tibqa' sħiħa fil-verità tiegħek u titwettaq dejjem iżjed fis-sliem. Dan nitolbuh bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla. Miegħek jgħixu jsaltan flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Amen. Qarim il-ktieb tal-erf. Isimgħu mela, slaten u ifmu. Talmu, intom li taħkmu satru fl-art. Għatu widen, mexxejja tal-kotra, li tiftaħru blat tal-ġnus tagħkom. U l-mulej li tagħkom is-seta, minant l-oli l-qawwa tagħkom, u jarbel l-emejjel tagħkom, u jifli bir-reqqa il-femiet tagħkom. Għalkemm intom għaddejja ta' saltnatu ma qtajtux il-ħaq sewwa u ma żammejtux mal-liġi, anqas ma mxejtu skont ir-rieda ta' Alla. Bil-biża' u bil-ħeffa se jiġi jżurkom, għax bl-aħrax jiġġudika il-minu floli,
Iż-żgħir isib modrija u ħniena, imma l-kbir bil-kbir jaqlaħħa. Għax sid kulħadd ma jħares lejlu ċuħ, lanqas ma jibża mill-kobor ta' xi ħadd. Iż-żgħir u l-kbir għamilhom hu, u xorta waħda jieħu ħsiebhom il-koll. Imma s-setana jarbilhom bir-reqqa. Għalikom mela mexxejja dan il-kliem biex titgħallmu l-għerf u ma taqgħux. Għax dawk li jħarsu l-kmandamenti mqazza bil-qdusija jingħaddu mal-qaddisin. U min tallimhom il-koll lilhom jaqbżu għalih. Ħajkolkom mela xewqa l-kliemi ixxenqu għalihom u titgħallmuhom. Il-kelma tal-mulej. Nroddu ħajl lill-Alla. U Alla għamel ħaq mill-art. U Alla għamel ħaq mill-art. Għamlu l-ħaq mal-miskin u l-tim, mal-makus u l-fqir għamlu s-sewa. Eħilsu d-dajjef u l-fqajjar, miet ħżiena salvawhom. Alla għamel ħaq mill-art. Jienet lill-Allat intom, u li jitloli il-kol kemm intom. Imma bħal kull bniedem intom tmutu, bħal kull wieħed mill-kbarat taqgħu. Alla għamel ħaq mill-art. Iż-żuħar lill-Alla f'kollox. Dan hu li jrid Alla minn għandkom fi Kristu Ġesu. Il-mulej magħkom Miegħek ukoll. qari mill-Evanġelju skont San Luqa. Glorja lilek mulej. Ġara li huwa sejjer lejn Ġerusalemm, Ġesu għadda minn bejn is-Samarija u l-Galilija. Kif kien dieħel f'raħal, iltaqgħu miegħu 10 irġiel morda bil-lebbra. Waqfu l-bogħod minnu, ollew leħinhom u qalulu: Ġesu, Mgħallem, ikollok nina minna. Kif rom qalilhom: Morru uru rwieħkom lill-qassisin. U ġara li huma sejrin fiequ mill-marda tagħhom. Wieħed minnhom kif ra ruħhom fejjaq, reġa' lura jgħajjat u jiffaħħal lill-Alla, inxteħet wiċċu fl-art f'riġlejn Ġesu u radlu ħajr. Issa dan kien Samaritan. U Ġesu qabad u qal: Mhux l-10 fiequ mill-lebbra, fejn huma d-9 l-oħra? Ma kien hemm ħadd minnhom li reġa' lura biex jagħti glorja lill-Alla li f'dan il-barrani? Imbagħad qallu: mur, il-fidi tiegħek salvatek. Il-kelma tal-mulej. Inroddu tifħir lilek Kristu. Smajna fl-ewwel qari silta mill-ktieb ta' l-Erf. Dan il-ktieb fost xi kotba oħrajn ta' Testament il-Qadim kienu jenfasizzaw propju l-idea tal-Erf, huma jissejħu kotba sapjenzjali u jidher li kienu uħud minnhom miktubin anka biex jgħallmu il-dawk illi kellhom rwol importanti fis-soċjetà jew li kien se jkollhom rwol importanti fis-soċjetà fit-tmexxija tas-soċjetà. U llum propju nsibu din is-silta illi qed tikkritika l-islaten għal mod kif huma kienu qed imexxu. U naraw illi l-enfasi x'inhi. Isimgħu mela slaten u ifmu talmu intom li taħkmu l-art. Dan huwa l-iskop ta' dan il-ktieb ta' din il-kidba illi l-bniedem jifhem u jaraf f'dan il-kuntest huma kellhom jarfu is-seta lil mulejthom. Mhux illi iddubbawa huma jew kisbuha huma b'xi mod jew ieħor, imma ġiet mogħtija lilhom minn Alla. Alla li jagħti lill-bniedem il-qawwa u l-kapaċità li jmexxi, li jkollu s-seta fuq il-pajjiż bħalma kellhom is-slaten. U hekk l-ewwel ħaġa li kellhom jifhmu din is-slaten hija proprju li jarfu dan id-don, dan ir-rwol lil mulejthom. Fil-Vanġelu mbagħad insibu kuntest differenti imma f'ċertu sens simili għaliex għandna persuni li kienu morda imma illi ħafna minnhom il-maġġoranza tagħhom ma ġewx lura biex jirringrazzjaw il-Ġesu.
Essenzjalment il-problema tagħhom kienet l-istess bħal ta' Slaten li smajna fuqhom fl-ewwel qari. Huma marfux il-ġid personali u dirett li Ġesu għamlilhom. Forsi ffokaw wisq jew biss fuq il-fejqan tagħhom. Forsi fil-ferħ tagħhom tant ħadu pjaċir li insow u ma femux eżattament ir-rwol ta' Ġesu f'dak il-fejqan. U għalhekk isu naħseb illi Ġesu f'dan il-kontest dawn in-nies li ma jirringrazzjawhx mhux għax kienu kapriċċjużi, forsi kienu kapriċċjużi wkoll, imma għaliex ma femux, marfux. U naħseb illi aħna għalkemm nitkellmu fuq l-importanza illi aħna nirringrazzjaw lil Alla, li aħna naslu għal tifħir ukoll biex infaħru lil Alla. L-ewwel ħaġa li rridu nagħmlu hija indubjament li nifhmu il-mulej x'għamel fil-ħajja tagħna. Għax jekk ma naslux għal dan, ma naslux għal ringrazzjament u laqas għat-tifħir. Ma nibqgħu forsi magħluqin fina nfusna mingħajr ma narfu il-mod kif Alla huwa involut b'mod personali, b'mod attiv fil-ħajja personali tagħna. U għalhekk naħseb illi il-problema tista' tkun ta' żewġ tipi. Wieħed jista' ma jirringrazzjax, ma jkollux ringrazzjament u gratitudni f'qalbu għaliex ma jifhimx il-kobor ta' Alla, l-imħabba ta' Alla, l-imħabba li hija tant kbira li tagħna lil Kristu biex imut għalina. Ma nifhmux Alla minnu di l-ewwel problema u il-mod kif huwa involut fil-ħajja tagħna u li tagħna l-eżistenza u li jrid iwassalna s-salvazzjoni permezz ta' Ġesu. Il-problema l-oħra tista' tkun il-mod kif aħna mhux nifhmu lil Alla jew ma nifhmux lil Alla, imma l-mod kif aħna ma nifhmux lilna nfusna u minn aħna. Ma nifhmux il-kobor tagħna għaliex forsi inwaqqgħu lilna nfusna, forsi aħna kritiċi żejjed tagħna nfusna, forsi maqdru lilna nfusna. Allura tibda tgħid jien għal xiex se nirringrazzja lil Alla, għal xiex jiena miżerabbli, nħossni m'għandi xejn fil-ħajja tiegħi, min jien xejn. Il-Papa San Iljun il-Kbir għandu kliem sabiħ f'da rigward li jgħid araf u nisrani id-dinjità tiegħek. Araf u nisrani id-dinjità tiegħek. Inti bħala nisrani, inti realtà kbira, inti xi ħaġa meraviljuża f'għajnejn il-mulej. Twaqqax lilek innifsek. Araf iż-żbuħija tal-ħajja tiegħek u hemmhekk tasal biex tintela bir-ringrazzjament lil Alla. Biex nagħlaq nistgħu ngħidu li hemm isu 3 mumenti fil-mod kif aħna nuru nesprimu dan l-apprezzament tagħna lejn Alla. L-ewwel wieħed huwa ir-ringrazzjament u nirringrazzjaw lil Alla għal dak li huwa tagħna. Ma mbagħad iridu ngħaddu mod speċjali għat-tifħir u t-tifħir huwa dak li aħna noffru lil Alla għal dak li huwa għamel, għal mod kif huwa jaġixxi fil-ħajja tal-bnedmin, fid-dinja, fil-ħolqien u f'diversi modi. Hemmhekk infaħru lil Alla. Mbagħad naslu għall-aħħar fażi, l-aħħar espressjoni ta' apprezzament li hija l-adorazzjoni. Meta aħna inqimu lil Alla għal dak li hu fih innifsu. Il-Papa San Iljun il-Kbir propju hekk prova jagħmel, prova jifhem il-persuna ta' Ġesu u aħna narfu Ġesu minnu, Alla minnu, naslu għal qima li hija adorazzjoni totali. Ikun infaħħar Ġesu Kristu. Dejjem ikun infaħħar. Il-mulej Ġesu rid jibni il-Knisja tiegħu fuq il-pedament tal-Apostli. Nitolbuh iwettaqa bil-grazzja tiegħu biex bil-qawwa kollha twassal sa truf l-art kollha it-talim kollu li wirtet minn għandhom. Mulej Ġesu, int waqqaft il-Knisja tiegħek fuq San Pietru li għażiltu bħala blata sħiħa. Iqaf magħha biex is-setat tal-infern qatt ma jelbuha. Nitolbu. Isma'na nitolbuk mulej. Mulej Ġesu, int għażilt il-Papa San Iljun il-Kbir biex iħabbrek għall-għaqda sħiħa tal-Knisja tiegħek fl-istqarrija tal-fidi waħda, fil-misteru tal-inkarnazzjoni tiegħek. Biet minn fost il-poplu Nisrani kull talim qarrieq li jeddet is-safa tal-fidi tiegħu. Nitolbu. Isma'na nitolbuk mulej. Mulej Ġesu, int għażilt il-Papa San Iljun biex ireġġa' lura u jrażżan il-qilla tal-barbari li rridu jagħmlu ħerba mill-belt ta' Ruma. Biet minn fuqna kull ma qiegħed jeddet il-fidi tagħna u l-għaqda ta' bejnietna. Nitolbu. Isma'na nitolbuk mulej.
Mulej Ġesu intu lejt għal glorja tas-sema lil Papa San Iljon wara li temm il-ħidma tiegħu fil-Knisja fuq l-art. Daħħal fil-għena ta' dejjem lil ħutna mejtin kollha li tul ħajjithom dejjem uraw fedeltà sieħa lejn il-Knisja tiegħek. Nitolbu. Isma'na nitolbuk Mulej. Mulej Ġesu int waqaft mal-Papa San Iljon fil-ħidma tiegħu bħala Papa u ħlistu minn ħafna tiġrib. Eħles lilna wkoll mit-tiġrib kollu li fih ninsabu. Nitolbu. Isma'na nitolbuk Mulej. Mulej Ġesu Kristu, Ibn Alla il-ħaj, għatina li ngħixu fis-sliem il-jiem kollha ta' ħajjitna, il-bogħod minn kull teddid għall-fidi u għall-għena tagħna. Int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Itolbu ħuti biex dan is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun jogħġob lill-Alla l-Missier li jista' kollox. Jilqa' Mulej minn idejk is-sagrifiċċju għat-tifħir u glorja ta' ismu għal ħtiġijiet tagħna u għall-Knisja mqaddsa kollha tiegħu. Nofrulek Mulej dawn id-doni u nitolbuk biex fit-tiba tiegħek iddawwal il-Knisja mqaddsa ħalli l-merħla tiegħek tikber u tissaħħaħ kull imkien u taħt it-tmexxija tiegħek ikollha fuqha ir-rajja li jogħġbu lilek. Bi Kristu Sidna. Amen. Il-Mulej magħkom. U miegħek ukoll. Nerfgħu qlubna il fuq. Nerfgħuhom lejn il-Mulej. Niżuħħajl lill-Mulej Alla tagħna. Hekk sewwa u xieraq. Sewwa u xieraq tas-sew Mulej Missier Qadis Alla ta' dejjem li tista' kollox, tajjeb u taġid għas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kull imkien inodulek ħajr bi Kristu Sidna. Għax biex timla bil-ferħ lill-Knisja tiegħek fit-tifkira tal-Papa San Iljon il-Kbir, inti tqawwiha bl-eżempju tal-ħajja tajba tiegħu, issaħħaħa fil-erf bit-tagħlim li hu xandar u tilqa' t-talb li jagħmillek għall-ħarsien tagħha. Għalhekk flimkien mal-qaddisin u l-anġli kollha intennulek l-innu ta' tifħir u ngħidu bla qiegħda. Qaddis, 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 Mulej Alla tal-eżerċiti, is-smawiet u l-art huma mimlija bil-glorja tiegħek, Ożanna fil-għoli tas-smawiet. Imbirek min ġej f'isem il-Mulej, Ożanna fil-għoli tas-smawiet. Qaddis tas-sew int Mulej, inti l-għajn ta' kull qdusija. Qaddes għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu, li meta kien se jingħata biex minn rajja ħibati ħal ħobs ratt il-ħajr, qasam ta' lid-dixxipli tiegħu u qal: Ħudu u kulu l-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol wara li klaħ l-kalċi reġelat il-ħar ta' lid-dixxipli tiegħu u qal: Ħudu u jxorbu minnu l-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem. Id-demm li xeret għalikom u għall-medmin kollha għall-maħfra tan-nubiet. Għamlu dan tifkira tiegħi. Dan hu l-misteru tal-fidi. Nħabru l-mawt tiegħek Mulej, nxandru bil-ferħ għaw minn tiegħek, nistennewk sama tiġi fil-glorja.
Għalhekk aħna u nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni. U nudulek ħajr għax għoġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U miċ-ċukun tagħna nitolbu li l-Ispiritu Santu jaqadna f'ġisem wieħed lilna li neħdu sem il-ġisem u d-demm ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha u taqaf l-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Charles, l-Isqof Joseph li jagħtjenu u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar fil-mejtin kollha. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebt tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk għatillina wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem flimkien mal-Verġni Mqazza u Malla Marija, mar-raġel tagħha San Ġusepp, mal-Apostli, mal-Papa San Iljun il-Kbir u l-qaddisin kollha li għex fil-biberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu jingħata lilek Alla missi li tista' kollox. Flimkien mal-Ispiritu Santu kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ejjew issa nitolbu bil-qalb it-talba li għallimna Ġesu stess għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema hekk fl-ard. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, għafrilna d-dubitna bħalma naħfru lil minuħat jalina, u la daħanniex fi tiġrid, iżda ħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tiba u ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħilsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna nistennew u nittamaw il-lena u l-miġja ta' Salvatur tagħna Ġesu Kristu, għax tiegħek jassaltna il-qawwa u l-glorja għal dejjem. Mulej Ġesu Kristu li għat l-apostli tiegħek inħallilkom islim natikom islim tiegħi. La tħares lejn dnubitna iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija slim u laqda li jintrit fija int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-Mulej Ġesu tkun dejjem magħkom. U miegħek ukoll. Għatu l-paċi lil xulxin. Il-ġisem flimkien mad-demm ta' Sidna Ġesu Kristu jkun jiswew lilna se nitqarbu bihom għal ħajja ta' dejjem. Ħaruf ta' Alla li tneħħi l-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf ta' Alla li tneħħi l-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf ta' Alla li tneħħi l-nubiet tad-dinja għatina l-paċi. Mulej Ġesu Kristu iben Alla l-ħaj bil-mewt tiegħek kif rid minnek il-missier u bil-ħidma tal-Ispiritu Santu int tajt il-ħajja lid-dinja. Dan il-ġisem u d-dem qadis tiegħek eħlisni minn ħtijieti kollha u minn kull ħażen, żommni dejjem fidil lejn il-kmandamenti tiegħek u tħallini qatt ninfiret minnek. Dan Ġesu il-ħaruf ta' Alla li jneħħi id-dnubiet tad-dinja. Ħinja aħna li aħna mistiedna għal din l-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jisolix li tidħol ta' tis-saqaf tiegħi, iżgħid kelma waħda u ruħi tkun il-fejqa, il-ġisem ta' Kristu. Flimkien ngħidu it-talba għat-tqarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment.
Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mawti jiena nemmen fik, nitma' fik u nibqa' nħobbok għal dejjem. Nitolbu. Ħares bislim u lejn il-Knisja tiegħek li int titmaħħa bikel qaddis. Mexxija bid-drieħ qawwi tiegħek biex dejjem iżjed tkun ħielsa u tibqa' sieħa fir-rabta tagħha miegħek. Dan nitolbuh bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Iberikom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispiritu Santu. Amen. Imbirku l-mulej. Inroddu ħajr lill-Alla. Il-barka twassalna fit-tmiem il-qudiesa tal-lum immexxija minn Dun Stefan Attard. It-talba tar-Rużarju tistgħu segwa online fuq knisja.mt u newsbook.com.mt jew fuq il-paġna ta' Facebook u l-YouTube tal-Arċidjoċeżi ta' Malta. Infakru li min jixtieq jirċievi n-newsletter tal-Arċidjoċeżi ta' Malta li tinkludi diversi aħbarijiet mid-djoċeżi u anke l-omelijiet tal-isqifijiet jista' jidħol fuq knisja.mt/newsletter. Grazzi tal-inqattu magħna għal dan il-mument ta' talb. Isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Amen. Alla tagħna isma' t-talb tagħna, eħles ejna u jieqaf magħna. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Kif il-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina li inti jomna, għalik isma' t-talb tagħna, Ġesu li twilet għalina u rrid ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi, affrinna d-nubitna, eħlisna min-nar tal-infern, u l-ġenna l-erwek kollha, speċjalment lil dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. L-ewwel misterju tal-glorja meta sina Ġesu Kristu qam minn bejn l-imwiet. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif is-sema jgda fl-art. ħobżna ta' kuljum agħtina llum, aħfrinna dubietna bħalma nafru lil minnu ħati għalina. Bla ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja memlija l-mulej miegħek, birka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja memlija l-mulej miegħek, birka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. ħobżna ta' kuljum Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja memlija l-mulej miegħek, birka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja memlija l-mulej miegħek, birka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja memlija l-mulej miegħek,
birkent fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja memlija l-mulej miegħek, imbirkent fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja memlija l-mulej miegħek, imbirkent fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja memlija l-mulej miegħek, imbirkent fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja memlija l-mulej miegħek, imbirkent fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja memlija l-mulej miegħek, imbirkent fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missir u lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina li inti jomna lik isma talb tagħna, Ġesu li twilet għalina urid ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi affrinna dubitna, ħarisna minn l-għar tal-infern u l-ġenna l-erweħ kollha, speċjalment dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. It-tieni misteru tal-glorja meta Ġesu tela is-sema. Missirna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna d-dubitna bħalma naħfru lil minnu ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja memlija l-mulej miegħek, birkent fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja memlija l-mulej miegħek, birkent fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja memlija l-mulej miegħek, birkent fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja memlija l-mulej miegħek, birkent fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja memlija l-mulej miegħek, birkent fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja memlija l-mulej miegħek, birkent fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja memlija l-mulej miegħek, birkent fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja memlija l-mulej miegħek, birkent fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja memlija l-mulej miegħek, birkent fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja memlija l-mulej miegħek, birkent fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missir u lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina li inti jomna għalik isma talb tagħna, Ġesu li twilet għalina u rrid ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi, affrinna d-nubitna, eħlisna min-nar tal-infern u l-ġenna l-erweħ kollha l-aktar dawk li għandhom bżonn il-tantnina tiegħek. Tielet misteru meta Sidna Ġesu Kristu bagħat l-Ispiritu Santu fuq l-Apostli. Missirna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna dubitna bħalma naħfru lil minnu ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja memlija l-mulej miegħek, birkent fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja memlija l-mulej miegħek, birkent fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja memlija l-mulej miegħek, birkent fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja memlija l-mulej miegħek,
بركنت fost in-nisa u mbarak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mamlija l-mulej miegħek, بركنت fost in-nisa u mbarak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mamlija l-mulej miegħek, بركنت fost in-nisa u mbarak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mamlija l-mulej miegħek, بركنت fost in-nisa u mbarak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mamlija l-mulej miegħek, بركنت fost in-nisa u mbarak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mamlija l-mulej miegħek, بركنت fost in-nisa u mbarak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mamlija l-mulej miegħek, بركنت fost in-nisa u mbarak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina li inti omna għalik isma tal-btana, Ġesu li twilet għalina u rrid ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi, affrinna dubitna, eħlisna min-nar tal-infern, u l-ġenna l-erwa kollha speċjalment dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. Ir-raba misteru tal-glorja meta s-sitna Marija ġiet imtella s-sema bir-ruħ u l-ġisem. Missirna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif is-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum agħtina llum, aħfrinna dubietna bħalma naħfru lil minnu ħati għalina, u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mamlija l-mulej miegħek, imbirkent fost in-nisa u mbarak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mamlija l-mulej miegħek, imbirkent fost in-nisa u mbarak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mamlija l-mulej miegħek, imbirkent fost in-nisa u mbarak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mamlija l-mulej miegħek, imbirkent fost in-nisa u mbarak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mamlija l-mulej miegħek, imbirkent fost in-nisa u mbarak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mamlija l-mulej miegħek, imbirkent fost in-nisa u mbarak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mamlija l-mulej miegħek, imbirkent fost in-nisa u mbarak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mamlija l-mulej miegħek, imbirkent fost in-nisa u mbarak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mamlija l-mulej miegħek, imbirkent fost in-nisa u mbarak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mamlija l-mulej miegħek, imbirkent fost in-nisa u mbarak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina li inti omna għalik isma tal-btana, Ġesu li twilet għalina u rrid ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi affrinna dnubietna, eħlisna min-nar tal-infern, u l-ġenna l-erwa kollha l-aktar dawk li għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. Il-ħames misteru tal-glorja meta s-sitna Marija ġiet inkurunata mit-Trinità Qaddisa. Missirna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum agħtina llum, aħfrinna dubietna bħalma naħfru lil minnu ħati għalina, u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mamlija l-mulej miegħek, imbirkent fost in-nisa u mbarak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mamlija l-mulej miegħek,
birkent fost nisa u mbirik il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, birkent fost nisa u mbirik il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, birkent fost nisa u mbirik il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, birkent fost nisa u mbirik il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, birkent fost nisa u mbirik il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, birkent fost nisa u mbirik il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, birkent fost nisa u mbirik il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, birkent fost nisa u mbirik il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, birkent fost nisa u mbirik il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marja Santissima, urina li inti għomna lik isma tal-btana, Ġesu li twilet għalina li tkun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi, affrinna d-dubietna. Ħarisna minn nar tal-infern u l-ġenna l-irweq kollha l-aktar dawk li għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. Slima lik Sultana, om tal-ħnina, ħajja l-ewwa u tama tagħna. Slima lik, lilek ingħidu għaliex aħna t-turufnati u li teva. Lilek nitniedu aħna li nibku nolfqu f'dan il-wiet ta' dmuħ. Eja mela avukata tagħna dawwellejna dawk l-għajnejn tiegħek tal-ħnina, warina wara dan it-turufnament li Ġesu frott imbirek tal-ġuf tiegħek, u ħanina, u pija, u ħelwa Verġni Marija. Itlob għalina qaddisa Umm Alla biex ikun jissolna dak li wedna Kristu. Għall-intenzjoni tal-Papa u għall-bżonnijiet tiegħu. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif is-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna dubietna bħalma naħfru li minnu ħati għalina, u la ddaħħalniex fi tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, birkent fost in-nisa u mbirik il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Għall-irwieħ tal-Purgatorju, missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif is-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna dubietna bħalma naħfru li minnu ħati għalina, u la ddaħħalniex fi tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, birkent fost in-nisa u mbirik il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Għatihom u mulej il-mistrieħ ta' dejjem, id-dawl dejjem jiddi fuqhom. jistruħu fil-paċi. Amen. Litanija. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Kristu ħnina. Kristu ħnina. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Kristu smana. Kristu ismana. Kristu il-qatt tal-btana. Kristu il-qatt tal-btana. Missier eternalla. Ħenna lina. Iben Alla li fdejt id-dinja. Ħenna lina. Spiritu qaddisa Alla. Ħenna lina. Trinità qaddisa Alla wieħed. Ħenna lina. Imqazza Marija. Itlob għalina. Imqazza Umm Alla. Itlob għalina. Imqazza xebba ta' ġbejbiet. Itlob għalina. Om ta' Kristu. Itlob għalina. Om il-Knisja. Itlob għalina. Om tal-ħnina. Itlob għalina. Om tal-grazzja ta' Alla. Itlob għalina. Om u xebba. Itlob għalina. Om it-tama. Itlob għalina. Om li żjed safja. Itlob għalina. Om li żjed nadifa. Itlob għalina. Om bla teba. Itlob għalina. Om li tisħoq l-imħabba. Itlob għalina. Om tal-ħaġeb. Itlob għalina. Om tal-pariri tajjeb. Itlob għalina. Om ta' min ħalaqna. Itlob għalina. Om ta' min salvana. Itlob għalina. Xebba kollu kaqal. Itlob għalina. Xebba li tisħoq kull qima. Itlob għalina. Xebba li tisħoq kull foħrija. Itlob għalina. Xebba kollok seta.
Itlob għalina. xebba kollok ħniena, Itlob għalina. xebba dejjem marbuta ma' Alla, Itlob għalina. mera tal-qdusija, Itlob għalina. tron tal-erf, Itlob għalina. bidu tal-ferħ tagħna, Itlob għalina. amara tal-Ispiritu Santu, Itlob għalina. amara ta' kull grazzja, Itlob għalina. amara ta' kull tiba, Itlob għalina. warda mistika, Itlob għalina. torri ta' David, Itlob għalina. torri ta' Lavorju, Itlob għalina. dar ta' Deb, Itlob għalina. arka tar-rab tal-ġdida, Itlob għalina. bib tas-sema, Itlob għalina. kewba ta' filgħodu, Itlob għalina. saħħa tal-morda, Itlob għalina. ken tal-midinbin, Itlob għalina. faraġġ tal-immigranti, Itlob għalina. faraġġ tal-imniktin, Itlob għalina. għajnuna tal-insara, Itlob għalina. sultana tal-anġli, Itlob għalina. sultana tal-patriarki, Itlob għalina. sultana tal-profeti, Itlob għalina. sultana tal-apostli, Itlob għalina. sultana tal-martri, Itlob għalina. sultana tal-konfessuri, Itlob għalina. sultana tal-verġni, Itlob għalina. sultana tal-qaddisin kollha, Itlob għalina. sultana mnisla mingħajr l-ewwel teba, Itlob għalina. sultana imtella s-sema, Itlob għalina. sultana tal-Rużarju mqaddes, Itlob għalina. sultana tal-familja, Itlob għalina. sultana tal-paċi, Itlob għalina. ħaruf ta' Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja, Aħfridna nitolbuk mulej. ħaruf ta' Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja, Ismana nitolbuk mulej. ħaruf ta' Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja, Ħen għalina. itlob għalina qdisom Malla Biex ikun jisfaqilna dak li wedna Kristu. nitolbu. Għat li inna għaddejja tijak mulej Alla nitolbuk li ngawdu dejjem is-saħħa tar-ruħ u tal-ġisem. U bl-interċessjoni tal-imqazza u glorjuża Marija dejjem Verġni, inkunu meħlusin mid-dwejjaq ta' issa u ingawdu lena ta' dejjem. Bi Kristu Sidna, Amen. talba lil San Mikil Arkanġlu. San Mikil Arkanġlu, idħol għalina fit-taqbida, kun int l-għajnuna tagħna kontra l-ħażen u tnassis tad-demonju. Irrażnu Alla nitolbuk bil-ħerqa. Int l-aqwa fost il-qtajja tas-sema, itfa bil-qawwa ta' Alla fil-qiegħ tal-infern lix-xitan u l-ispirti ħżiena l-oħra li jġerrow fid-dinja għat-telfien tal-irwieħ. Amen. Talba lil San Giuseppe, slima lik ħarris tal-fiddej u għarus tal-Verġni Marija. Lilek Alla fdalek lill-libnu, fik Marija għedet il-fiduċja tagħha, miegħek Kristu trawwem bħala raġel adult. Qaddes Giuseppi, kun missier għalina wkoll u mexxina fit-triq tal-ħajja. Aqlanna il-grazzja, il-ħniena u l-kuraġġ u ħarisna minn kull deni. Amen. San Giuseppe, Itlob għalina. San Sebastian Martri, Itlob għalina. Santu Rocco, Itlob għalina. San Paul Missirna, Itlob għalina. San Publiu, Itlob għalina. San George Preka, Itlob għalina. San Papa San Pio Ljun il-Kbir, Itlob għalina. Beatu Nazju Falzon, Itlob għalina. Beata Adeodata Pisani, Itlob għalina. intom għaddisin protetturi tagħna. Itolbu l-Alla għalina. Nitolbu. U għalli li f'dan is-sagrament tal-ħaġeb ħallejtilna it-tifkira tal-passjoni tiegħek, għatina nitolbuk li nqimu l-misterju tal-ġisem u d-dem tiegħek hekk li nħossu fina bla qiegħda dak li repetilna il-fidwa tiegħek. Inti tgħix u s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen.
ikun imbirek Alla, imbirek l-isem imqaddes tiegħu, imbirek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem, imbirek l-isem ta' Ġesu, imbirek l-qalb qaddisa tiegħu, imbirek id-dem għażiż tiegħu, imbirek Ġesu fis-Santissimu Sagrament tal-Artal, imbirek l-Ispiritu Santu Paraklitu, imbirka l-kbira u malla Marija Santissima, imbirka l-imqazza u Immakulata Konċizzjoni tagħha, imbirek it-tluq glorjus tagħha fis-sema, imbirek l-isem ta' Marija Verġni u Om, imbirek San Giusepp Arus Kastissimu tagħha, imbirek Alla fl-anġli u l-qaddisin kollha tiegħu.